L-anzjani li qed jiġu milquta ħażin mit-temperaturi għoljin u sħan għandhom jagħmlu użu mid-dej rispajt. Hekk appella l-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela fid-dawl li pajjiżna qed jesperjenza temperaturi sħan li jistgħu jkunu ta' riskju għas-saħħa. Fid-dawl ta' dan il-Gvern permezz tal-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela u l-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli qed joffri servizz temporanju ta' dej rispajt lill-anzjani milquta li għandhom aktar minn 65 sena. Dan is-servizz ta' matul il-jum ser jingħata fir-Residenza San Vincenz de Paul fid-djar kollha tal-anzjani kif ukoll f'dar Padova f'Għawdex. F'kumment ma' dan l-istazzjon il-Ministru Joe Etienne Abela qal li dan is-servizz qed jiġi offrut f'postijiet u lokalitajiet viċin l-anzjani. Nappella lill-anzjani nfushom imma lill-qraba għax forsi l-qraba ma jafux b'dan is-servizz. Aħna qed noffru kenn misħana, forsi mhux kulħadd għandu air condition id-dar, aħna qed noffru li filgħodu wara nofsinhar. Noffru dan il-kenn misħana, ovvjament noffru ikel u xorb li jkun adatt. Il-Ministru Abela spjega li fil-waqt li sħana taffettwa lil kulħadd jista' jkollha effetti aktar serji fuq l-anzjani. L-appell huwa dan kemm jista' jkun fitxu il-kenn min ikun ma jiflaħx ovvjament ħajkollu bżonn imur l-emerġenza imma ejja nagħmlu dan l-isforz biex nevitaw li n-nies imorru l-emerġenza jekk noqogħdu għall-kenn u nixorbu sow l-effetti tal-heat exhaustion li iwassal biex il-persuni kollhom imollu bżonn mater dej dak ir-riskju ħannaqsu.